Ninsabbu hawnhekk quddiem dan ir-rixtellu li warajh hawn dak li nistgħu nsejħulu bħala t-teżor. Hawnhekk inżilna min-naħa ta' Kastilja, biżna l-Knisja ta' San Pawl bi ftit passi, ksirna fuq il-lemin u nżilna dan it-taraġġ. Però ejja naraw x'hawn hawn ġew. Tu che sei tanto buono, fammi questo piacer. Lascia una volta il cielo e Din hija l-Knisja iddedikata, il-mudell ta' Knisja iddedikata lil Sant'Antnin. Tidħol ġewwija, id-dowr tara l-artali kollha u fiha qed nagħmel din il-wirja għal żmien il-miliet li sejjaħnilha ejja ngħidulek x'ġara. Dan huwa l-ewwel episodju. Ix-xettiċi jiltaqgħu għand ir-Rabbi Jehuda jiddiskutu dwar il-futur inċert tagħhom u tal-familji tagħhom. Daw huma mistier il-Madonna sa dawn taħt kull navata, taħt kull xena, hemm skrizzjoni u dak li jkun jidħol jara u jaqra. Ommu mistier illi dak iż-żmien sewwa saru jafu li bintom li hija xebba u sessirhom u dak li jkun ikollu ftit ikoll okkażjoni li joqgħod jimraħ u jaħseb ftit. Din hija l-Madonna meta derrilha l-Anġlu Gabriel li qalilha slim għalik Marija mimlija bil-grazzi, il-mulej miegħek, qed tgħid kemm tħawdet u qed jgħidilha li se jkollha tarbija. San Giuseppe li meta qaltlu isma' se jkun tarbija u jaf illi ma stax ikollha tarbija tiegħu. Tfantas mhux ftit Marija Ant Elisabetta, ir-rajja illi matul il-lejl tat-twelid ta' Ġesu kienu qed jiraw u jassu propju għax matul il-lejl il-merħla tagħhom u marru l-maġi. Imuħ u Erodi, Sultan Erodi meta sar jafu. Kemm ir-rabja. Kemm ir-rabja jmorru slatjen imuħ ukoll. Sultan jiena bissaw Melchiorre, Gasparre u Baldassare. Bir-regali, il-famużi regali d-deb, inċens u mirra. Noi ci divertiremo anche senza. Ikun ta' unur kbir għalija illi nilqakom hawnhekk f'din il-ġojja tiegħi. Sadattant nixtieqilkom kull ġid, kull saħħa, il-miliet u s-sena it-tajba lil kulħadd.